il-Prem-Ministru qed iħossu skomdu biex iwieġeb id-domandi tal-ġurnalisti. Fit-tmiem attività l-Kunsilliera Nazzjonalisti li saret f'Lukanda f'Ħattart, One News ma tħallix jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu lil Lorenz Gonzi. Minkejja li xtaqna nistaqsu lill-Prem-Ministru dwar il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, l-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Karl Guder informana li Gonzi kien qiegħed waqt ikla u għalhekk ma setax ikellimna. Imma ftit sekondi wara li l-kruta One News tkeċċa mill-Lukanda, Lorenz Gonzi derħireċ u telaq bil-karozza. Matul is-seminar, Lorenz Gonzi ddikjara li l-akbar żball fil-politika huwa li tagħlaq widnej għall-kritika. Jiena l-politika dialetni, li l-aqbar l-akbar żball li tista' tagħmel li tagħlaq widnej għal min irid jikkritika. Fl-aħħar ġimgħat l-imsieħba soċjali kritikaw lil Lorenz Gonzi għal mod kif impona kontijiet ogħla tad-dawlu l-ilma mingħajr konsultazzjoni. L-imsieħba soċjali ddikjaraw li dawn il-kontijiet se jfissru piżijiet kbar fuq il-familji u spejjeż esaġerati fuq in-negozji li mhux se jkollhom alternattiva ħlief li jnaqsu n-nies. Imma l-Gvern għalaq widnej għal din il-kritika u baqa' għaddej bil-pjan tiegħu li jimponi żieda fil-kontijiet.